F'konferenza tal-aħbarijiet id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi akkuża lill-Gvern li quddiem l-istorja ta' Palazzo Verdelin li ħarġet fuq is-Sunday Times il-Gvern baqa' siket. L-istorja tat-Times tajt li n-negozjant Gaffarena prova jixtri Palazzo Verdelin biex jipprova jbijaw lill-Gvern. Wara li ħarġet l-istorja, it-tlieta li għadda l-Gvern estenda l-investigazzjoni diġà eżistenti fuq dan il-każ. Iżda Jason Azzopardi għażel li jagħmel din il-konferenza tal-aħbarijiet mingħajr ma verifika l-fatti sew. Format li l-Gvern estenda l-investigazzjoni fuq dan il-każ. Fuq il-każ ta' Gaffarena? Okay. Informat jew le? No. Mhux talli hekk tal-ġimgħa li għaddiet il-Ministru għall-Intern Carmelo Abela diġà kien ċaru fil-Parlament wieġeb lil Jason Azzopardi stess u qallu li l-Gvern ma kellux l-intenzjoni li jixtri l-assa tal-belt li qiegħda f'Palazzo Verdelin. Ir-risposta li ingħatajt il-ġimgħa li għaddiet, il-ġimgħa li għaddiet kienet tweġiba ta' le. Le. Din il-mistoqsija parlamentari li twieġbet lil Jason Azzopardi kienet saħansitra rrappurtata fl-istess storja ta' The Sunday Times. Iżda Azzopardi ma semma mkien din it-tweġiba parlamentari li kienet iġġib fix-xejn l-allegazzjonijiet li jagħmel tul il-konferenza tal-aħbarijiet.